L-aħħar stħarriġ mill-Awtorità tax-Xandir għax-xahar ta' Ottubru juri kif One News għandu udjenza massima ta' 66,000 persuna. Dan fil-waqt li Net News għandu udjenza massima ta' 27,000 persuna. Dan ifisser li One News huwa segwit minn aktar mid-doppju tal-persuni li segwu l-aħbarijiet fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Interessanti wkoll li f'ċertu ġranet l-udjenza tal-aħbarijiet ta' One tqarreb dik tal-Istazzjon Nazzjonali. L-istħarriġ li kopri x-xahar meta l-istazzjonijiet bdew għaddejjin bl-aktar skeda importanti, jiġifieri dik tal-ħarifa, juru wkoll kif l-istazzjon One huwa segwit minn medja ta' 75,000 persuna u jsegwi l-Istazzjon Nazzjonali. Net Television huwa segwit minn inqas minn 9% tal-popolazzjoni, jiġifieri 36,000 persuna. Il-programm Pjazza ta' Karl Stanjo Navarra baqa l-aktar popolari mill-istazzjonijiet lokali kollha fil-ħin tiegħu tul il-ġimgħa kollha. Arena, preżentat minn Ramona Tard, huwa fost l-iktar programm ta' ġrajiet kurrenti popolari. Fil-waqt li Aġenda u One Breakfast bdew tajjeb ukoll bil-One Breakfast preżentat minn preżentaturi ġodda wara nuqqas ta' sena jirbaħ l-udjenza tal-Istazzjon Nazzjonali f'ċertu ġranet. Papers Scam baqa l-iktar programm ta' analiżi tal-gazzetti segwit. Intant Division 7 ġie konfermat bħala l-aktar drama popolari mill-istazzjonijiet kollha b'udjenza ta' kważi 60,000 persuna l-erba' filgħaxija. Min-naħa l-oħra One Radio reġa' kien ikkonfermat mill-ġdid bħala l-aktar stazzjon segwit f'pajjiżna b'wieħed mill-aqwa riżultati f'kull żmien. Fil-fatt is-semmija huma aktar mid-doppju ta' Bay Radio, l-istazzjon li ġie fit-tieni post. Riżultat b'saħħtu ħafna l-Breakfast Show fuq ir-radju ta' One preżentat minn Noel Camilleri. Sibt il-punt ma' Manuel Mikallef baqa l-iktar programm ta' diskussjoni u ġrejt kurrenti popolari fuq l-istazzjonijiet kollha tar-radju. Semmija li ħabtuha moħud mill-aqwa programmi ta' ġrejt kurrenti fuq it-televiżjoni. Temi programm ieħor ta' ġrejt kurrenti fuq ir-radju saħħaħ il-faxxa tal-ħin tan-nofsija ta' wara nofsinhar fejn il-massimu tas-semmija intlaħaq kull nhar ta' ġimgħa. Intant fil-ħin li fuq ir-radju xxandru d-diskorsi tal-mexxejja politiċi, il-One għadda n-Net FM b'6 darbiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.